Ir-reġjun huwa eqreb minn qatt qabel lejn possibilità ta' gwerra reġjonali. U għaldaqstant jeħtieġ li nkomplu bl-isforzi tagħna fil-fora internazzjonali u anke fih dan l-Unjoni Ewropea biex dan il-konflitt reġjonali jitrażżan illum qabel għada. Dan kien il-messaġġ li għamel id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg waqt li ta' stqarrija ministerjali fl-ewwel seduta parlamentari wara l-plajel tas-sajf. Sena mindu eskala l-konflitt fil-Lvant Nofsani li wassal ukoll biex jinqatlu u jinħatfu ċittadini Iżraeljani waqt li b'ritaljazzjoni inqatlu aktar minn 41,000 Palestinjan fil-maġġoranza nisa u tfal, id-Deputat Prim Ministru kompla jtenni il-messaġġ qawwi Malti kif twassal fl-aħħar żmien fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda fl-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE u l-Unjoni Ewropea fost oħrajn. Fil-Parlament, Dr. Borg spjega li quddiem dawn l-attakki feroċi u barbari pajjiżna dejjem baqa' konsistenti, inkluż biex l-ostaġġi tal-attakk tas-7 Ottubru 2023 jinħelsu b'mod immedjat u mingħajr l-ebda kundizzjoni. Hawn id-Deputat Prim Ministru tenna li l-ħidma tal-komunità internazzjonali trid tistokta biex jiġi żgurat li attakki bħal dawn ma jibqgħux iseħħu. Quddiem l-għafsa ta' qalb tal-Libanu li għadu tisofri daqqa wara oħra b'diffikultajiet kbar fl-eskalazzjoni tal-konflitt fir-reġjun, Ian Borg qal li pajjiżna jibqa' jeżieġi li l-ġid umanitarji għandhom jitħarsu minn kulħadd. Hawn anke semma l-ħaddiema Maltin li hemm bħalissa fil-Libanu li jinsabu f'kundizzjonijiet tajbin. Id-Direttorat tas-Servizzi Konsulari tagħna jinsab f'kuntatt ma' madwar 10 persuni ta' ċittadinanza Maltija li jinsabu fil-Libanu. Qed naħdmu wkoll ma' pajjiżi oħrajn biex jekk dawn juru x-xewqa li jiġu evakwati nikkoordinaw magħhom l-għajnuna kollha meħtieġa. Fil-Parlament intqal ukoll kif iridu jiġu żgurati li l-Unjoni Ewropea flimkien mal-awtoritajiet tal-Libanu jaraw li l-għajnuna umanitarja titwassal fejn hemm bżonn. Id-Deputat Prim Ministru refera l-ħidma li jagħmel pajjiżna f'dan ir-rigward fejn fakkar kif tul il-mandat ta' pajjiżna fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda Malta mexxiet riżoluzzjoni li waslet biex ikun hemm pawża ta' ġdid f'Gaza. Hawn anke tkellem fuq l-aħħar żviluppi fir-reġjun fejn il-Ministru Borg ikkundanna l-attakki tal-Iran fuq l-Iżrael fejn sejjaħ biex jiġu onorati l-obbligi internazzjonali u ma jkomplux jiżdiedu t-tensjonijiet. Għalhekk, Sur President, Malta tkompli tħeġġeġ lill partijiet kollha biex ikunu kawti fir-reazzjoni tagħhom. Aħna se nkomplu nkunu attivi fih dan l-Unjoni Ewropea u n-Nazzjonijiet Magħquda fir-rwol tagħna ta' membru elett tal-Kunsill tas-Sigurtà sal-aħħar tas-sena biex inkomplu bil-missjoni tagħna bħala vuċi tar-raġuni anke għal dan ir-reġjun li huwa tant qrib tagħna.